Kmieni il-ġimgħa filgħodu il-matab inkesa għal kollox minn sħaba ta' Tħaħen Suwed. Dan kawża ta' nirien li tkebsu għal ħabta tal-4 ta' filgħodu f'żona żgħira fl-impjant tal-matab fejn kienet jinħażen materjal magħruf bħala RDF qabel jiġi esportat. F'kemm trott salib ismewwiet fuq il-matab Swiedu waqt li b'mod immedjat bdiet ħidma kbira mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jintfew in-nirien permezz ta' vetturi tat-tifi tan-nar minn qatt ta' stazzjonijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kap eżekuttiv tal-Waste Serv responsabbli mill-impjant spjega l-kawża tan-nirien. Dak li qabad illum jissejja RDF, huwa Short Refuse Derived Fuel, li huwa dak il-materjal li joħroġ mill-borża l-griża u mill-borża s-sewda li ma jkunx tajjeb għar-recycling u jintbagħat barra minn Malta għall-inċinerazzjoni. Tonio Montebello spjega li l-materjal kienet jinżamm ġo ċellola fil-konfini tal-impjant tal-matab sakemm inħarġu l-permessi meħtieġa sabiex ikun jista' jiġi esportat lejn il-Portugal. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li bl-investiment li jsir ġo l-faċilità tal-Waste to Energy dan il-materjal se jibda jiġi trattat b'mod immedjat. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psajla spjega kif mal-ewwel rapporti tan-nirien intbagħtu 10 vetturi tat-tifi tan-nar flimkien ma' 30 pumpier u numru ta' uffiċjali sabiex tibda l-operazzjoni delikata tat-tifi tan-nar li għalija intużaw madwar 140,000 kubu ta' ilma. Minħabba l-kobor tan-nirien, numru ta' volontiera tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' membri mis-St. John Rescue Corps issejħu wkoll sabiex jassistu. L-operazzjoni tat-tifi tan-nar involviet ukoll numru ta' trakkijiet tal-kostruzzjoni li bdew jorblu t-terapin fuq il-balal tal-iskart sabiex jaqtaw l-arja lin-nirien. Dawk hemm biex nagħmlulu barrikata lin-nar biex ma jkomplix jinfirxinna għal postijiet oħra. Ħadna ħsieb illi wkoll l-infrastruttura ma jiġrila xejn. Minħabba li l-RDF huwa materjal b'riskju qoli li jaqbad, il-Waste Serv ħasbet minn qabel għal prekawzjonijiet kollha biex f'każ ta' inċident in-nar ikun jista' jiġi kkontrollat fl-inqas ħin. Dan huwa materjal kif qed li jintuża barra minn Malta l-inġenerazzjoni u allura għandu a very high calorific value. U konna nafu l-kemm dan ir-riskju fil-fatt, konna preparati kemm dak li huwa firefighting equipment on site aħna, kemm anki kontratturi li kienu on site illi ikollhom materjal inert illi f'każ ta' nirien jibdew jitfu. Kawża ta' Tħaħen li żviluppaw waqt l-operazzjoni, il-Protezzjoni Ċivili qafża lir-residenti tan-Naxxar kif ukoll dawk fil-viċinanzi sabiex iżommu twieqi magħluqa. Id-Dipartiment tas-Saħħa qafża wkoll li persuni li jbatu minn mart tal-qalb jew tal-pulmun u persuni li jbatu blażma biex ma jersqux lejn iż-żona. Intant, brabta ma' dan il-każ, l-ERA qalet li fil-jiem li ġejjin se tikkummissjona studju minn esperti internazzjonali sabiex jiġu spezzjonati l-uċuħ tar-raba li hemm fl-inħawi.